Il-prezz internazzjonali taż-żejt beda l-ġimgħa fil-livell ta' $95 il-barmil, waqt li sal-ħamis f'mumenti kien laħaq id-$99. Matul il-jum tal-ġimgħa reġa' naqas u niżel għal madwar $96 il-barmil biex ġew newtralizzati żiediet li kienu reġistrati sal-ħamis. Analisti internazzjonali qalu li l-fatt li r-rata tal-qatt fl-Istati Uniti qabżet id-9% tista' tkun waħda mir-raġunijiet li waslet għal tnaqqis fil-prezz taż-żejt. U dan għaliex b'inqas ħaddiema jaħdmu, inqas nies qed jagħmlu użu mill-vetturi tagħhom u għaldaqstant qed ikun hemm domanda inqas għall-fuel. Fil-livell ta' $96 il-prezz ta' barmil żejt illum huwa t-tieni l-orħos meta mqabbel mal-medja ta' kull xahar għal matul din is-sena. Jirriżulta wkoll li f'Ġunju l-prezz medju internazzjonali taż-żejt naqas għat-tielet xahar konsekuttiv. Fil-fatt bejn April u Ġunju l-prezz medju ta' barmil żejt naqas $10. Meta mqabbel ma' kemm kien il-prezz, meta wara l-aħħar elezzjoni fl-2008 il-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien neħħa surcharge, barmil żejt illum huwa aktar minn $30 irħas. Sarriġ tal-Unjoni Ewropea li sar ftit tal-ġimgħat ilu kien wera li ma' 70% tal-Maltin qed isibu diffikultajiet biex iħallsu l-kontijiet tagħhom.